It-tfajla Emma Muscat għamlitha f'Amici, il-programm mimli talent li xandar fuq l-istazzjon Taljan Kanale 5. Xar ilu Muscat ta' 18 sena kienet diġà provat tidħol f'dik imsejħa bħala l-iskola ta' Maria de Filippi, iżda ma rnexxilix. Id-deċiżjoni li Muscat ma tħallix tidħol f'Amici ma tantx niżlet tajjeb bit-tim tal-produzzjoni tal-programm ta' ċans ieħor lill-artista Maltija u fi sfida diretta ma' kantanta oħra Emma Muscat laqtet lil ġurati. Questa sfida la vince Emma. Emma Muscat li hija wkoll pjanista u fil-fatt waqt l-aħħar serata ta' Amici kantat u daqqet fuq il-pjanu, spiċċat bla kliem kif saret taf li daħlet f'Amici. Emma Muscat spiċċat f'Amici wara li interpretat kanzunetta ta' Alicia Keys. Bil-ġurija u l-udjenza it-tnejn baqgħu issummati bit-talent tal-kantanta Maltija li issa qed tħares il quddiem biex timraħ f'din l-avventura li daħlet għaliha. Babe